Id-deputat nazzjonalista Clyde Puli qal li r-riżenjat jew tibqa' hemm fid-dawl iċ-ċirkostanzi jibqgħu l-istess. Puli għamel din il-battuta fuq l-istazzjon nazzjonali f'tentattiv li l-fazzjoni Delija tqaċċat lill-fazzjoni ta' Simon Busuttil. Tibqa' hemm ġifieri. Però f'din is-sitwazzjoni biċ-ċirkostanzi jibqgħu l-istess, ir-riżenja tiegħi kienet tot u tibqa' tot. Puli fisser lill-fazzjoni Busuttil bħala grupp żgħir u ristrett, iżda influenti fil-Partit Nazzjonalista. Dan huwa grupp żgħir, grupp ristrett, grupp influenti, kemm trid, illi ovvjament qiegħed jagħmel dak li għandu jagħmel sempliċiment għaliex irid jitmexxija għal ebda raġuni oħra. F'aktar messaġġi ta' firda li toħroġ iżjed minn qatt qabel il-qasma fonda fil-Partit Nazzjonalista, Puli qal lill-fazzjoni Busuttil baqgħet maċċettatx lil Delija bħala kap. Situazzjoni politika li qed ixxekkel ħafna lill-Partit Nazzjonalista fejn inti għandek grupp. Għax din għaddi ċaru, biex nkunu ċaru tondi di l-problema. Da għandek grupp illi bedda ma kienx miegħu qabel l-elezzjoni tiegħu ta' kap u għadu sallu maċċettax. Fil-programm, Clyde Puli ħareġ id-dwejja li kellu meta kien segretarju ġenerali f'Tal-Pjetà. Jiena ma nistax nagħmel pass biex nimxi l quddiem, nagħmel pass biex nibni u ħadd ieħor irħod. Puli ta' dettalji wkoll ta' tfixkil li jagħmlu ta' Busuttil. Ej nibdew insemmu fosthom minn dawk li kienet ġejja l-elezzjoni ta' Mejju illi għadda tal-Kunsilli Lokali tal-MPs u kienu huma li qalu biex jivvotaw lill-PD. Puli wissel lil dawk li lhom jaqtaw saqajn Delija u sfidhom biex imerruh. Illum saw sentik, tinkwetax niġu darb'oħra u nruħu nitkellmu, ħalli jmeri xi ħadd, ħalli mbagħad nibdew nitkellmu. Fix-xandira, Clyde Puli għadda botta oħra lil ta' Busuttil li wara l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali f'Mejju li għadda wkoll ridu jtajru ras Delija. Qalu Clyde Puli kuntent bir-riżultat għax semmejt is-servis, ara llum meta semmuhom l-istess nies is-servis, illum saru jagħmluhom. Meta semmejthom jien m'għamluhomx, issa saru jagħmluhom kemm toġobni u din it-tip ta' konsistenza. Clyde Puli fetħilha kontra t-mexxija ta' Simon Busuttil u saħaq lill-fazzjoni l-oħra lanqas riditu jagħmel rapport tat-telfa wara l-elezzjonijiet ta' Mejju li għadda. Fl-2017 ma sarx rapport tat-telfa u kien żball u nista' nżid biċċoħra li ma ktibċaw. Fl-2019, issa, wara Mejju, jien rrid nagħmel rapport tat-telfa. Imma l-istess nies qalu li le. Għaliex imma? Ma jmux jipponta subaħ. Clyde Puli akkuża wkoll il ta' Busuttil b'leakages selettivi u malinni. B'mod irresponsabbli, b'mod malin, jagħmel leakages ta' affarijiet. Bħal xiex biex. Mod selettiv. Tinja eżempju. Mod selettiv. Clyde Puli qal ukoll li fil-Partit Nazzjonalista fejn fazzjoni ma tarax għajn oħra bdew jiġru ħafna kombinazzjonijiet. Qalu li jiena ma waqqafx jew x'anzi jiena xogħol jgħid il-kummissjoni tal-kandidati kontra l-istatut. Gidba u xena. Kombinazzjoni fil-għodu tibat ex segretarju ġenerali. Kombinazzjoni sija wara tibat gazzetta. Kombinazzjoni nofsija wara jikteb blog. Kombinazzjoni. Inti qed tgħid għar-rożettejk? Ma tnajt għalħat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.